Għalkemm kienu bost dawk li xtaqu bidlu totali kemm fluċuħu kif ukoll fl-attitudni tal-mexxejja nazzjonalisti. Jidher li ma' kull minuta li qed tgħaddi Simon Busuttil qed ikompli juri li ser jibqa' mixi fuq il-passi ta' Lorenz Gonzi u l-klikka lilha tiddomina il-Partit Nazzjonalista l snin twal. Għalkemm hija waħda x'il-Kunsillier Nazzjonalista ma votawx iva l-ħatra tiegħu bħala mexxej nazzjonalista. Busuttil qal li jinsab kuntent, kbur u sodisfatt bir-riżultat li kiseb l-erba fil-għaxija. Ir-riżultat jiena sodisfatt ferm bih kien riżultat tajjeb ferm li assolutament li ma jdejjaqnix, anzi riżultat espressjoni l-iktar ċara tal-fiduċja li għandhom il-Kunsilliera biex jaħtruni kap tal-partit. Waqt l-ewwel diskors tiegħu ftit minuti biss wara li nħatar bħala mexxej tal-Partit Nazzjonalista, fil-waqt li semma numru kbir ta' kummissjonijiet li se jwaqqaf, Busuttil ma tkellem xejn fuq il-pjan tiegħu għall-pajjiżna. Huwa ġustifika dan billi sostna li għalih il-priorità wara dawn l-elezzjonijiet hija biss dik li l-PN jerġa' jissaħħaħ biex jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Dwar il-viżjoni għall-pajjiż, kif tista' timmaġina din kienet telliqa għal min ikun kap tal-partit u allura l-focus ewlieni tal-erba kandidati kien iktar fuq il-partit u li wieħed jerġa' jibni mill-ġdid il-partit. Għalkemm semma diversi kummissjonijiet li kien ser iniedi fl-ewwel diskors tiegħu huwa baqa' marrefera qatt tal-kummissjoni li qed tħejji r-rapport tat-telfa ħlif meta ġie mistoqsi mill-medja. Din il-kummissjoni li hija mmexxija minn Dr. Hemm Fenech iddeċidiet li tippreżenta dan ir-rapport wara l-elezzjoni. Għall-ħatra ta' mexxej, sabiex bekk ma ssirx sara lill-kandidatura ta' Simon Busuttil li kien strumentali fir-riżultat elettorali diżastrus li kiseb il-Partit Nazzjonalista fid-9 ta' Marzu li għadda. Illum din il-kummissjoni ser tkun qiegħda taffaċċja problemi kbar quddiemha hekk kif il-membri fiħdana ser ikunu qegħdin isibuha bit-tqila sabiex jgħaddu l-kritika tagħhom fil-konfront ta' Busuttil. Il-persuna li matul l-aħħa leġislatura minn barra li serva bħala viċi kap nazzjonalista kienu koll inħatar minn Lorenz Gonzi bħala delegat speċjali tiegħu biex iress aktar nies lejn il-partit. Sa dan it-tant waqt intervista fuq ix-xandir nazzjonali l-ħamis fil-Għodu, Simon Busuttil kompla juża kliem dispreġġetti fil-konfront tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-gvern tiegħu, tant li fħim minnhom infexxajjar li l-gvern bħala wieħed ipokrita. Il-gvern il-ġdid qiegħed jagħmel b'mod illi huwa ipokritu. Dan il-lingwaġġ offensiv u aggressiv ikompli jikkonferma kemm il-politika tribali li mexxa l quddiem Lorenz Gonzi u l-klikka tiegħu ser tkompli tirrenja. Simon Busuttil kompla wkoll jattakka lil dawk in-nazzjonalisti li ma baqgħux iħossuhom komdi fi ħdan il-partit li llum imexxi. Minn flok, uża kliem rikonċiljattiv u qal li m'għandux kien x'jitlef magħhom għax illum saru attivisti laburisti. Bizzejjed nies illi tajjeb illi niffukaw fuqhom mingħajr ma nqogħdu ninħlew ħafna fuq nies illi wara kollox diġà għamlu d-deċiżjoni tagħhom illi jmorru mal-Partit Laburista u saħansitra anki jimmilitaw fil-Partit Laburista. Dan kollu jkompli jikkonferma id-dikjarazzjonijiet li jagħmlu diversi opinjonisti politiċi fosthom l-editur tal-Malta Today Xavier Balzan illi saħaq li l-bidla fl-attitudni ta' Simon Busuttil se tkun diffiċli ħafna. Għaliex baqa' jiġi mmexxi mill-istess klikka li kienet tiddominah waqt ir-renju ta' Lorenz Gonzi.